Wara ħafna aspettattiva Malta ma ġietx inkluża fil-Green List tal-ivvjaġġar tar-Renju Unit. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet li saret mill-Gvern Ingliż. Il-lista tinkludi l-Awstralja, l-Portugal, New Zealand, Singapur, il-Brunei, l-Iżlanda, l-Gżejjer Faraw, il-Ġibraltar, il-Gżejjer Falkland u Iżrael iżda pajjiżna ma jidher imkien f'din il-lista l-ħadra. It-turisti li vjaġġaw lejn ir-Renju Unit minn dawn il-pajjiżi irridu jippreżentaw test negattiv tal-COVID fil-waqt li m'hemm bżonn li joqogħdu fi kwarantina. Pajjiżna baqa' fil-lista oranġjo fejn it-turisti li jiġu Malta irridu jagħmlu perjodu ta' kwarantina meta jirritornaw lejn ir-Renju Unit. Intant, pajjiżi Ewropej diġà ppreżentaw pjan ċar fejn oħrajn se jiftħu għat-turiżmu fi ftit tal-ġranet li ġejjin. Iżda il-Gvern Malti għadu bla pjan konkret dwar kif se jikkompeti fit-turiżmu ma' gżejjer oħra fil-Mediterran, inkluż Ċipru u l-Gżejjer Baleariċi. Mistoqsi minn Net News, il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo ma tal-ebda forma ta' pjan dwar kif se jwettaq din l-istrateġija u għalina biss li se jagħmel kampanja ta' marketing. Tisir ħafna xogħol anke f'termini ta' marketing. Marketing illi qed isir biħsieb. Saqsejna wkoll il-Ministru fuq liema protokolli se jkunu qed jimxu turisti f'pajjiżna, inkluż fejn jidħlu l-cruise liners u turisti li jinġabru fi gruppi għall-excursions. Nikkonferma wkoll illi t-turisti jridu jżommu mal-protokolli illi jkun hemm fis-seħħ mill-awtoritajiet tas-saħħa pubblika. Intant, waqt il-bulletin mediku tal-ġimgħa l-professur Charmaine Gauci qalet li t-tfal ikunu jistgħu jsifru biss mal-ġenituri tagħhom li jkollhom il-passaport tal-vaċin jekk dawn it-tfal jippreżentaw PCR test negattiv. Familji jekk inti bħalma edna lissa it-tilqim mhuwiex approvat għat-tfal, però jekk inti għandek familja li trid tivvjaġġa u l-ġenituri għandhom il-full vaccination, it-tfal ikun jistgħu jivvjaġġaw jekk huma jkollhom it-test. James Aronellu, Net News.